L-Olandiża Shannon Mack inqatlet mill-eks sieħeb tagħha wara li waslitu lejn ir-residenza tiegħu fit-tmiem attività tax-xogħol li t-tnejn kienu qed jattendu għaliha fil-bajja tal-Armier. Dan kien ikkonfermat il-ġimgħa meta fil-qorti kompla jinstema' l-każ tal-Olandiż ta' 22 sena Jelle Riepma, akkużat bil-qtil ta' tfajla li kellha 30 sena. Il-każ seħħ fi triq il-Mastrudaxxi Santa Venera nhar it-3 ta' Awwissu bil-pulizija isibu lill-vittma mexħuta fl-art bejn żewġ karozzi u bon amħanxar. Minn dak li rrakkuntat l-isħaba jirriżulta li Mack temmet ir-relazzjoni mal-akkużat ġimagħtejn biss qabel wara diversi episodji fejn kien aggressiv magħha. Wara li waslitu fil-lejl fejn seħħet it-traġedja jirriżulta li nqala argument fir-residenza tal-akkużat bit-tfajla titlaq mill-appartament. Kien hawn li Riepma qabad sikina ta' bejn 4 u 6 pulzieri mill-kċina u ħareġ jiġri barra fit-triq fejn laħaq lil Mack u ħanxrilha għonqa ftit bogħod mill-karozza tagħha. Dan kollu dder filmati ta' kameras tas-sigurtà elevati mill-pulizija u li jurih ukoll iwaddab l-arma tad-delitt u l-mowbajl tal-vittma f'terazzin viċin fejn seħħ id-delitt. Wara żagħżugħ irritorna lejn ir-residenza tiegħu sal-wasla tal-pulizija li sabuh fuq sufan u ma rreżistix l-arrest. Il-każ ikompli fil-25 ta' Settembru bl-akkużat jibqa' arrestat.